Il-qorti ċaħdet it-talbiet kollha tal-eks soldat Godwin Xkembri fil-konfront tal-Forzi Armati ta' Malta u kkonfermat id-deċiżjoni tal-Kap Kmandat Brigadier Jeffrey Kurmi li jneħħih mis-servizz. Dan wara sensiela twila ta' nuqqasijiet dixxiplinarji minn Xkembri waqt li kien fl-Armata fosthom aktar minn 20 każ ta' mġieba ħażina u twissijiet uffiċjali matul is-snin. Il-każ kien beda fl-2019 wara li s-sena ta' qabel li FM iddeċidiet li tkeċċi lil Xkembri wara li x-xandar filmat iżeblaħ lill-istess armata minħabba grada li ġiet installata. Il-qorti semmet kif li FM kienet offritlu diversi opportunitajiet biex jirriforma ruħu u tul il-karriera tiegħu laqqat numru sostanzjali ta' twissijiet uffiċjali u ngħata ċansijiet oħra biex ibiddel l-imġiba tiegħu. Dan minn barra li Xkembri għandu preċedenti kriminali wkoll b'numru ta' kawżi fejn instab ħati mill-qorti. Issemma li l-lista ta' każi dixxiplinari tinkludi sewqan perikolus b'vettura militari u mġiba mhux xierqa jew professjonali f'operazzjoni ta' deportazzjoni ta' immigranti irregolari. Xkembri argumenta li dwar l-inċident li wassal għat-tkeċċija tiegħu kien skuża ruħu u sostna li l-intenzjoni kienet li jdaħħaq lil ta' madwaru u mhux li jirredikola lill-armata. Iżda l-qorti nnotat kif l-awtoritajiet militari baqgħu juru tħassib dwar l-aġir repetut tiegħu u baqa' ma tallem xejn. Għaldaqstant il-qorti preseduta mill-imħallef Francesco De Pasquale ċaħdet it-talbiet kollha ta' Xkembri u konfermat li d-deċiżjoni tal-Kap Kmandat Brigadier Jeffrey Kurmi kienet waħda ġusta u fl-interess tas-servizz. Xkembri wkoll ġie ordnat iħallas l-ispejjeż kollha tal-proċeduri ġudizzjarji. Żewġ aħwa Pollakki li jgħixu l-Ġermanja ammettew ħtija fil-qorti brabta mal-każ ta' sewqan perikolus kif deru f'filmati li xxandru fuq il-midja soċjali u qajmu reazzjoni qawwija mill-pubbliku. David Adrian u Arthur Martin Lelonek deru quddiem il-Maġistrat Ingrid Bianco wara li l-Pulizija identifikaw minn kameras ta' CCTV lil tal-ewwel li kienet isuq b'mod perikolus u arrestaw f'San Ġiljan. Jirriżulta li hu lanqas għandu assigurazzjoni waqt li saq b'veloċità eċċessiva fuq naħa l-ħażina tat-triq u njora sinjali tat traffiku fost oħrajn. Iż-żewġ aħwa mixlija taħt il-liġi ġdida li tippenalizza l-pubblikazzjoni ta' filmati ta' sewqan perikolus fuq il-midja soċjali filwaqt li Arthur Martin Lelonek ġie akkużat li naqas milli jwaqqaf lil ħuh li kien jaf li m'għandux assigurazzjoni valida. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba tħassib li l-akkużati jistgħu jitilqu mill-pajjiż peress li kellhom titjira skedata għall-Ġermanja. Il-Maġistrat Ingrid Bianco tat il-libertà proviżorja taħt kundizzjonijiet stretti fosthom depożitu ta' 5,000 euro kull wieħed, garanzija personali ta' 30,000 euro u l-obbligu li jiffirmaw kuljum f'assa tal-pulizija. Minn barra hekk huma ġew projbiti milli jsuqu kwalunkwe vettura u ma jistgħux jitilqu minn Malta. Il-każ mistenni li jkompli fi 17 ta' Lulju.